Nah, he's dead, That's funny, me, anyone, nah? So he's just killed a few people, you know. Bħal donnu dell-iswed waqa' fuq il-belt li ċċelebrat ir-rebħ tal-Premier Ingliż, mijiet ta' iluf iċċelebraw f'Liverpool. It-tlieta kellha tisbaħ titkellem fuq il-baħar ta' nies li mlew kull rokna ta' din il-belt. Iżda minflok fuqhom kulħadd il-kundanna l dak li seħħ. Raġel minn Liverpool stess isuq fin-nies f'Water Street. What I can tell you is that we believe this to be an isolated incident, and we are not currently looking for anyone else in relation to it. The incident is not being treated as terrorism. Unfortunately, li fl-aħħar ta' din il-parade ukoll kellna l-accident tal-bieraħ il-persuna li toħroġ bil-karozza ma qegħdin għaddi minn fuq in-nies li asra li xaddin il-ħaġa li kulħadd għatwerwi ħaġa ta' dik hija trek popolari ħafna, ngħaddu ħafna minn fejna quddiem il-Liver Building u kif spiċċat il-parade ħafna nies jużawha biex jitlu jemmuru ċ-ċentru. Liverpool mimlija daqs bajda fejn tpoġġi l-abra ma kienx hemm fost il-folol bla tmiem ħafna Maltin supporters ta' Liverpool. Ma' TVM News stqarrew li jodduha b'waħda Alla ħelisilhom. Kienu viċin fejn il-karozza nstaqet fin-nies fit-tmiem iċ-ċelebrazzjonijiet fit-toroq ewlenin ta' Liverpool. Ma tantx konna l-botqa, aħna konna iktar l-isfel, kisu 5 minuti bixi, u kif wasalna hemm aħna propja ngħidlek il-verità minn dik it-triq konna ħnitilgħu l-appartiment ftit il-fuq fejn konna nagħdu aħna. Wara ddiġitejna l-immorru niklu l-Albert Docks, in-naħa l-oħra fejn hemm l-istatwi tal-Beatles. U kif tlajt fuq ġo-restaurant, kif tħanna l-ħabib tiegħi jmexxi r-restaurant tal-li jibdi l-aħbar ġifieri. Oxrin persuna nataw kura fuq il-post, 27 oħra ttieħdu l-isptar 4 minnhom tfal, minnhom 2 kienu f'qagħda serja. Il-Pulizija ta' Merseyside qed tkompli tinvestiga l-każ bir-raġel involut ta' 53 sena f'idejha. L-inċident sab il-kundanna wkoll tal-Prim Ministru tar-Renju Unit Keir Starmer.